B'reazzjoni għall-artiklu ta' Lorenz Gonzi fit-Times of Malta, il-Malta Gay Rights Movement għalli fil-waqt li kulħadd għandu kull dritt jesprimi ruħu kontra l-liġi tal-Unjoni Ċivili, mhux aċċettabbli li wieħed jimmiżinterpreta l-liġi. L-MGRM għalli dejjem hemmen fl-integrità ta' Lorenz Gonzi, iżdissa jaħsibha diffiċli li jkompli jagħmel dan meta għażel li jgħawweġ il-verità. Kompla jkun iċċarat ukoll il-liġi tal-Unjoni Ċivili m'għandax taqsam xejn mal-liġi tal-koabitazzjoni li fassal il-Partit Nazzjonalista fl-2012. Kien spjegat li dak li l-Partit Nazzjonalista kien lest li jilleġiżla kienu drittijiet u rikonoxximent minimu li ħafna minnu seta' jsir diġà permezz ta' notarili. Għall-MGRM il-problema hija twemmin li l-aħjar interessi ta' tfal jistgħu jitħarsu biss minn familji eterosessuali minkejja li l-evidenza kollha li tindika l-kuntrarju. L-MGRM għalli Gonzi oħrajn b'mod konvenjenti jinjoraw riżultati tar-riċerka li juru d-diffikultajiet li għaddu minnhom tfal f'relazzjonijiet abbużivi. L-MGRM temmet tajt li l-orjentazzjoni sesswali hija relevanti għad-diskussjoni dwar min hu ġenitur tajjeb.